Hassan Jamal Hassan ġi kundannat 4 snin ħabs wara li ammetta li flimkien ma' raġeli ħorwet u ħolda fuq żewġ tirġiel oħra f'Paċevil. Is-somalu ta' 25 sena ġi mhix li wkoll li kaġuna ġrieħi ħfief lil wieħed mill-irġiel li ġi żammu kontra r-rieda tiegħu li kellu fil-possess tiegħu kannabis u li kiser il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest imposti fuqhom il-qorti tal-Maġistrat f'Mejju li għadda. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti talbet lid-direttur tal-ħabs biex jgħin il-Ħassan minħabba li għandu l-problemi tax-xorb u droga. Dwar dan il-każ ġu kundannat ukoll Xarow Ibrahim, Niġerjan ta' 39 sena li f'Settembru li għadda ntbagħat sentejn u 10 xhur ħabs qassem tiegħu f'din is-serqa. In-notar Peter Falzon, magħruf bħala Pier, ta' 61 sena minn Ħattart ġu kundannat sentejn ħabs u kellu l-warrant sospiża l-5 snin wara l-instab ħati ta' kompliċità fi frodi ma' Peter Aġuż ta' 51 sena minn Naxxar li ġu kundannat 20 xahar ħabs sospiżi għal 4 snin. In-notar Falzon li speċċa b'interdizzjoni ġenerali perpetwa ġi mhix li f'Mejju tal-2009 u fil-ġran qed ta' qabel iffalsifika dokumenti pubbliċi u għamel użu minn dokumenti ffalsifikati. Huwa ġi akkużat ukoll li f'Diċembru tal-2007 qen li l-aġuż jagħmel qlieħ b'dannu għal Geo Developments Limited, Mary Violet Mifsud u Jew Ronald Mifsud. Aġuż ġi mhix li froda lil imsemmejn kumpaniji u persuni u li jgħin lin-notar Falzon f'dan il-qerq. Mill-profi li tresqu mill-prosekuzzjoni quddiem il-qorti, irriżulta li n-notar Falzon ippubblika kuntratt fejn aġuż kien bih proprjetà fl-aħħar ġdid lil Mary Violet Mifsud f'isem l-imsemmija kumpanija. Dwar in-notar Falzon il-qorti qalet li dan kien kompliċi fil-frodi għaliex għamel dikjarazzjonijiet foloz fil-kuntratt. Intant in-notar Falzon appella mis-sentenza għal daqstant is-sentenza mogħtija għalissa mhux effettiva. Żewġ żgħażagħ Libjani li nbatu l-ħabs wara li ammettew li użaw dokumenti foloz biex jitilqu minn Malta jingħataw il-libertà proviżorja sakemm jinstema l-appell. Aktar kmieni dan ix-xahar iż-żewġ żgħażagħ li għandhom 16 u 17-il sena ammettew li użaw karta tal-identità falsa biex jaħerbu minn Malta. Il-qorti tal-appell kriminali kienet tagħti jumejn lill-Avukat Ġenerali biex iwieġeb u jagħti ġurnata biex dan il-każ jinstema. L-Avukat Ġenerali argumenta li ż-żewġ Libjani kienu akkużati b'reati serji kontra s-sigurta tal-pajjiż. Fid-deċiżjoni tagħha, il-qorti preseduta mill-imħallef Consuelo Xerri Herrera osservat il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem stabiliet li l-gravità tal-allegati reati mwettqa minn persuna akkużata weħeda mhijiex raġuni biżejjed biex tiġġustifika perjodi twal ta' detenzjoni taħt arrest. U ma nataw il-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 2000 euro li ma garanzija ġiet imposta wkoll fuq it-tsiju tal-akkużati. Il-qorti imponiet fuqhom ukoll numru ta' kondizzjonijiet.